L-Assoċjazzjoni Medika Maltija sejħet numru ta' azzjonijiet industrijali matul il-jum tat-Tlieta li se jolqtu b'mod dirett is-servizzi ta' kura tas-saħħa fl-isptarijiet. Dan għaliex minnkejja li l-gvern offra numru ta' soluzzjonijiet, wara laqa bejn id-Dipartiment tas-Saħħa u l-Assoċjazzjoni Medika kien hemm xinuqqas ta' Dan se jfisser li tlieta bejn it-8 ta' filgħodu u l-erba' ta' wara nofsinhar fid-Dipartiment tal-Outpatients fl-Isptarijiet Mater Dei Kerin Grek, l-Isptar Ġenerali Tawdex u kliniċi oħra tal-Outpatients, it-tobba mmu se jagħmlu ebda xogħol. Appuntamenti ta' rutina se jitħassru u jingħataw data oħra. Ma dan dan ma japplikax għal klinika tal-maternità, iċ-ċentru tal-onkoloġija Serent Nimamo u lanqas id-Dipartiment tal-Emerġenza u iswali swali tal-kura kuta dwar iċ-ċentri ta' saħħa l-azzjonijiet se jseħħu bejn 8 ta' filgħodu u tminja 8 ta' filgħaxija. Bit-tobba kollha se jagħtu s-servizz tagħhom miċ-ċentri ta', ta saħħa ewlenin biss, iġifieri raħal ġdid, il-Furjana, il-Mosta u r fejn appuntamenti skedati imma mhux urġenti u preskrizzjonijiet ta' rutina se jiġu postposti għal jum Il-mam ordnat u koll li l-ebda tabib mandu jirrapporta fiċ ċentri tas-saħħa tal-gżira, ir-rabat Malta, Birkirkara, ħal-Ormi u Pormla. Minnaħal-ohra, oħra każijiet ta' emerġenza għandhom ikunu trattati b'mod normali. Flimkien ma' dawn id-direttivi il-mam ordnat li t-tobba kollha li jaħdmu fis-settur pubbliku m'għandhomx iwieġbu telefons jew emails. Il-mam ordnat ukoll xi restrizzjonijiet fuq litri li permetz tagħhom jiġu rilaxxat il-pazjenti, fosthom li nħarġu biss bejn it-tminja ta' filgħodu u s tgħinu nofs ta' wara nofsinhar. Il-mam se torna u koll biex mis-satajnu nofs ta' wara nofsinar sa' tminja ta' filodu, it tobba jgħamlu xoll li ju meqjus bħala urġenti. Breazzjoni għal dan, il-gvern permezz tad ta' deputat prim-ministru u ministru As-Saħħa Chris Fern, il-nota kif madwar 3000 pazjent se jiġu effettuati b'dawn l azzjonijiet industrijali. Il-Ministru Fern innota kif il laqa kordjali li seħħet fil-jum ta' t-tnejn kienem diskussjoni dwar diversi kwistjonijiet. Bxut minnom, wasanna għal soluzzjonijiet fostom dwar xie diskrepanzi fil-pagi tal-tobba ta' t-Health kif ukoll kol fuq xie kontratti li il-ma miċtiju li ġu rranġati, u fuq dawk għahe il ħaknam Ftejn, però, mbata ġejna fuq il-kustjoni tal-PPP, għal-kem jider li jemxie reproachment bejżoċ naħat, għadna u moħsan nisħa soluzzjoni ħarija. Huwa -e. appella biex il pazjenti xorta wahda izommu l-appuntamenti taħħom. Innota u koll li dġa kienem zviluppi mal-mam u tenna li l-gvern sejb għal biex jitkellem ma dawk kollan voluti. Aħna nipqaw miftuħin għall-aktar negozjati mal-Unions kollam, l-ġemal jaddit kellna n-negozjati tajbin ħafna fejsibna soluzjonijiet mal-spizzjara, mal-fizioterapisti u mal-nurses, unna u għuralli għanka f'dawni s-sijat li ġejjin u għanka fil-ġarri li ġejjin konna ċans nerġaw niskulmu mal biex fl-axar l axar soluzzjoni li tkun tamil ġieħ mux biex il-membri tal-mam imma fuq kollox il pazzienti tal. Intant l-amministrazzjoni ta' mater dej arfet li dawn l-azzjoniet sej kollom -um impatt fuq l-operat tal-isptar. U so, talbet biex il d-Departiment tal-Emerġenza b-responsabilta biex jiġi evitat dew min bla bżon għal pazzienti li verament ikollom bżon dan is the really, servizz